Suġġerixxu udjenza minn 18-il sena il fuq. Ejja, mor. All right. Ejja, itla, move back, itla, move, ejja, Bil-mod in-nies, mhux hekk in-nies. move back, hey. Bil-mod in-nies. Jasra bħal xofiera l-antika, kun jgħidu lek move back, anza ma dajċ. Grazzi, Will. Grazzi, jent tal-li ġelt nirrealizza li xaħat bħal di ma dak xalfej totola. Fader, għandi bżonn nimur toilet. Nistamur ġewwa nerġa' niġi. Le, ma tistax. Iwa taħta fom xekk in-nies. Le, ma tistax. Għax qegħdin tard, żomma ftit. Insomma ftit imma kemm? Jien naf, sarrabatu. Jekk insabu traffiku. Ara, jina wedek, jek ma kux tiflaħ tissaporti iżjed, naqbad it-triq waqaf il-fam mill-ewwel. M'hemmx tagħmel mela. Għal dnubieti. Insomma. Jidħol, move back, jidħol, naħa. Iva, bil-mod. Alla ħares ikolli, nżomm il-pipi għal-nubieti, għax namel xi sitt xhur ma mpixxi. Mill-inqa, sejja ġibi. Jirkeb fader, irkeb. Le, jgħansu. Ma tudu joqtol l-Nixon. Nixi minnu. Nixon, salifni, xi, il-van. Jaw ma jafx tajtu. Jenatlu laħa naħsilu l fil-ħodu. Unbat għanħodu l nofsinar. Fin-nofs daħad naqaturu. Mux jek. Ġifri ma jafx tajtu. U inti minnu dal-mġnun li ħajafdar li bil-van tijaw u van ġdejt. Kiku ma nafdakx u man tiju l-ekżu. Imma xorta jħansu. Eja, ġib ċwivet, ġib. Rajt, tidax fader. U ma jinnida jek kien fader, min ma nidax. Move back! All right. Kem ħaddum di? Forsi għandha xin function, eh? Mela, dar il-Mediterran, dar il-function. Fader, ara tala li xi tibet minn wara. U int li, raġel tal-knisja ħat qabbatik. Ara, mur. Move back! Itla li. Somma fuq, mur forward! Ejja, ħammol. Bedna jdek fuq l-function għanajdilek di. Talba sib għand function. Infection. U mort għand it-tabib, u ċekja l-bebbi. U kif Nistaw ma naqdux dal-konverzazzjonijiet taċċa ta' fil. insomma, għalli għandek ċertu riħa qawwija. Għatwim minn nxum ġejt, ha? U xkellek, infection? Le, l-Covid, għax ma bdejġ nxum, għalek, għax vera kelli riħa. Moxie, jiena xkont ħanoqtol wahda kelli namel ħaġa tajba. Għalli ħajkollok tamel, til-dvan nis, għanara. Warrajt ma mitowx fade! Għax waħlu ma puġu. Pero inti mux ħaġa ħallisa ekta, għax kif najt il-Nixon illi f'għajtlu l-van, dom minn nisba biskozi ħajkollok inti. Għala min jedaj. Għasek kalla bastu. Kappellan! Kappellan! Eja, muġaw. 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 Mela dak imnejja kien. Daħħal għal-klim. Santa, skola sanna ninsa li xikultant ma nistax najdom dal-affarijiet. Dak għadhom sifer u biza. Aw, mar il-Vatikan, Miss Griza. Eja. Ġenti, kif jittu, rajt? Insomma, ma nistax nitkellem. Isma, għandek il-kont għan Nixon tal-van. ħatmutu? Għatjellek ħatmut. Għaxina għalli ħammuru noqtlu. Għatlu toqtlu xej, għatlu santek il-kont u jmut xorta. Għatħossu kazin? Imma toqgħodx tippanikja jem biex intek għata ta' dak vera l-kont. Imma temmen illi għandu insurance illi inti kemm tħallas ftit żgħira l-klejn u daqshekk ma teħħej xejn iktar. Issa sirt naf kif taħdem di tal-insurance u vera komda ta'. Ġebber kappela. Ġebber kappela. Maħnu. Ma dal-qbittekka. Maħnu, orra, tessa.
billi maħnu. Inti għadek maħnu għabba dik il-ġita, ġitek tajjeb dil-ġita il-ħanżira, Anzi, għal-grazzja tal-la ma mitħata, għastaj toqtol van-nies u koll, Ej, wajdli, ej! Għara ma t-dajx, fader. Mux Inċemper il-kappillan. Issa femtek. Hello, sur kappillan. Il-Willi sur kappillan, il-Willi jgħat ma fader Robert. Għax da nħana, inti jorrajt u ġejr u d-dies il-ħat li ġej u ħat kunaw. Il-Willi, il-ħat fejħat kun, sur kappillan. Lejden, naħseb, u Lejden mux Lejden il-ġenna, naħseb planta tiħu pjaċir il-Vatikan, il-li jisuqijat il-ġenna. Mużika. U le, dik kinti bdejt tisma naħseb mux mużika dik, dik jgħat fuq xie trejn, għabli għat jitravilja, u naħseb ċu, issa xtaqamlu għandhom il-qassisi. Jekk inti maħnu, dal-fader imsifer, tamlu xie substitution, u jibat l ġaħat l-isqof. All right, father, tal-pjaċiru kol. Għazda ma jista. Ma nafsi għamel. Kważi waqt l-batri, men. Kważi waqt l-batri ma jistaħat iġi replacejak. Ma nafsi għamel. Isma, forsa tista wa stupida. Skur se tkun stupida. ħanu għadlu kien. Mux toħt, għazek kulla ħata din. Ja, ħazret nofrilek minn qalbi. Jien kollox nafuek. Niftakrek qabel ma mort l-iskola tal-qassisin. Niftakrek meta gradwajt, meta libsuk dik it-toga tal-faderaw, tu ġallabija ġinijena. Lej, toga għazi ġallabija dik id-libsa. Imżomma, il-verità hija illi jien nafinx tagħmel. Allura, tinnemes minn tal-kappellan għax dak l-istess sajt kollar u għarħi ħalli fidi, għallu raġela kolloġien. Xiex tirranġa jana. Ejja, ġara għalek, Bobby. Ġiet. Tieċ, il-ħat. Ejja, mawx jena għalek. Jaw jiem fader, ħalli fidi. Misma sebċi għana ranġaj. Ħambelu l-ħal. Do Willy. Għamil dak naqa ġinġer. Minn da? Minn dak il-ġinġer. Titfalu ġinġer il-fader da' skemmu iswete, itfalu l-fader. Iva titbaqbaqx. Issa, hu dak il-ġinġer u naqra selmijaw u forsa sa nerħat kun aħjar. U maħħa jizzewċ allura. Marija u Donald. Donald, dak? Ma tux ma Daisy? Le, Marija tan-najs. Marija tan-najs. Waslit il-ġurnata fl-aħħar. Ikkod noħroġ maħħa. U giddieba. Le, bis-serta tant kienet tikdeb. Tikdeb daqs kam tuħu nifs. Illi anka meta kienet tibat li ħaġa sempliċi, il-ħadd it-tajjeb, kont niċċekkja l-kalendarju biex inkonċert. Morajlu, lil Willy, x'għamilt ma' Marija u issa kelli nżewwiġa jien, Għazzawġa jent. Għax peress li m'għandux vuċi, ħanieħu l-ordnijiet kollha minn fuq għax jiena daqs kemm li nagħmilha miegħu u naf kollox li jagħmel, kważi ordnat saċerdot bħalu. Nagħmlilkom biċċa? Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll.
Ħuti, ejjew jitħejjew tajjeb sabiex niċċelebraw il-misteri għad-disa. Bravo! Barikni Ejwa, fader. mbjega, ejja, għajwa, xfija, Għaf. Farijiet daw. Iva, Amuri. fejn inti sejjer? Xand il-qrar. Ħallik bil-qrar, oqgħod hemm illum u strieħ. Fader, ixrob il-ġinġer u ħallik mill-qrar. Ejm, Father, nibt. u mux kullħat jitnab ebni. Jina u l-Willy konna fil-parking. Kiena wieħed u ħadinna postna. Taf kemm offendejni ħoqlajni luta. Għaffilna, Father. Ma kelkom raġun, għax il-karozza l-ħamra ħadetilkom il-parking, mux hekk? Don, Willy, don. Tu meġnun, xin taħmel? Mux il-qarar. Mux jattarani. Ejja, xiktar ibni. Mux ħanajdlek xej, għandi ħafna iktar imma ma ħosnix komdu najdom lilek. Mux ovvja. Jekk int il-ġagbin illi t-ġagbinani mal-Bobby, ħani qafaw. u issa, Issa tati petentenza, u. tipo? Ara, rabja, dajt, posta Rosario soltu laqat. Ibni, posta Rosario, nubedek maħfura. Mur, ejja. Berikni, Father. Kun imbirek u jiffaqat kun fader ta' Tixraqlek, Mur, ejja ġam n-nis. Berikni, Father. Kun imbirek. Next! Ejli, ibni. Dnibt fader, Ejli. kelli xinejt ma wieħed. Posta Rosario, nubedek maħfura. Le, għax darbtejn kelli xinejt. Il-ġellieta, mela ra, mill-lider tħobb tiġġielet. Allura ejja laħsbu ftit bil-qoddim. Tajjeb. Għajt 5 posti Rosarii u jkollok għal siġli din, jkollok waħda friża għandek life, x'taħseb? Thank you. Mur, Le, ma għax għandi ieħor. għandek ieħor. Xin. Għaxet noħroġ ma mara taħt ieħor. Għandomonju, Jena ma nafx naqbad inti kaxdi. Iżu, xtatni. Pero kieblek raġel taħħajti għol, ta' għajti naqmini għax nistabaw. Marija jisema. Marija. Edha toħroġ ma wieħed jismu Donald. Ta' nice. Tikon kan jinkun noħroġ maħħa. Kittiba. Għodlina, naħsibna. Issa tfal, ejjem, ħafu, għassar il-ħin ħanibdew. Issa. Ara l-Willy. Willi xej, għalik dun Willi dil-ġemma. Mela l-ħat assis. Mux jazzat, jgħat substitution għal-Fadder Robert, għax dak inħana minħabba li kellu l-inkwit għax ma tellax il-handbrake. Iva naf. Għalek għandi din istikka mamnieri. Għandi żewġ punti. Serjetajja, neħwilek zewġ puntu ma konċi t-soqet. U xinti tħawat il-punti fuq mnieri qegħdin mhux għat-sewqan. U jem sommawnek xtamlu intom. Hawnhekk nal-mużew. L-tfal? Mela. Għalli fid. Kem qed nieħu pjaċir illi qiegħed hawnhekk nagħllem it-tfal. Dejjem xtaqt nagħmilha. Jiena ħobbhom it-tfal ta' biċ-chips bħal wolf biex jikolkom. U ejja niċċajta, mhux vera niċċajta. Isma' ħansenna f'kom ftit. Ħanara inti jismek? Noah. Kif sarek? Noah. Ja ewwel ma mitijak weġġet għalet Noah. Noah. Xie tħobb tagħmel int? Jena nħobb immur l-iskola. Tħobb l-iskola. Bis-serjetà, isma' minni tibqa' sejjerek. Aqbad, sib ministru, taf xi ministru int? Iva naf li. Tmarreċ inkonna fil-min taf. Mur miegħu enta falu kanvaser u jirranġalek kollox hu. U daqshekk skola, all right? Ftehmna. Etħan. Inti Malti jew Arbi? Jimmalti. Jisbek etħan, xi tħobb tagħmel? Tetħan? Tetħan. Jena mur l-isfil. Mur l-isfel.
U għenċi tħob tagħmel? Dwar il-futbol. Mela kollox inqeleb. Ħankellem l-ommok, il-sajdela tiġi u l-ommok biex inti tibda tmur it-tfid u inti tibda tmur il-futbol. X'affarijiet daw? Ron. Inta Ron jismek. Għandek spelling mistake, ejja law. X'taħseb kejdin? Titħaqo. Ejja nibdew il-lezzjoni. Mela! Morna. Oj, ħadina. It-tfal vera ħadu gost. Li għandhom naqra ismiet komplikati u għaw minnhom laqas jiktbuh ma jafu kellu nikkorreġi. Aaron, imma x'tagħmel. Ġennu fuq, Hello, all right? Oh, wow, father. Ma tix ta' ħaġa li mbagħad jiddispjaċini l-għamilta, Oh, le, kollox ħarir sejjer jasra. Kontet netfixxamat u farfar is-sagristija. Isma' ħajkollu mora x'tiduq lit-telefon. Ejwa, ciao. Hello? Funeral? Hold the line, he. Il-ħadd? U mela ġibu, funeral. Ejdu fuq. Oh, hija kienet waslet. Ciao, thank you. Għaddi. U il-kappellan? Il-kappellan qiegħed imsiefer sfortunatament ma rebiż. Aw, il-Vatikana qiegħed irtin. Għandu donazzjoni? Għandek donazzjoni, ma mhux hawn ta'. Ma nista' nħallija miegħek. U isma' minni. Aħjar le. 1000 euro, imma? 1000 euro. 1000 euro. U mela ġibu ma qasħa intellefomlu mhux hekk. Però tajt il-ħadd, għax ma ħox nuri. Ħadd ma ħajkun jaf. Kun imbierek ibni. Kellu bżonna iktar bħalek. Ma tal-ħodu. Santantni, meta tal-isib dawk lajnejnek ġennerozni gilti. Ha, morħu ħaġa. Sofitik, moħod. Ġuħandil. Grazzi ħafna tal-li ġejt, Father. Smajt li kont maħnuq. Ma saħsar ħadd jaddili ta'. Dalla ta' xi kalla minn ħajqadda sittieċu. Jonħoskom xi ħaġa. Jonħoskom xi ħaġa. Qed jgħidilkom. X'naqa' xorpi naqa' pastini. Oh, mela m'għandniex, mhux ġibilhom waħda ma'. Joqoskom xi ħaġa oħra, parti. U mbagħad kafe wara kafe. Thank you, man. Strejna tobda tiegħek, mhux bħal tiegħi. Isa l-jum feroċi, Isma', joqoskom xi ħaġa tiġ. Dejjem ikun joqgħod xi ħaġa, ma ngħidlek il-verità, bdejt naħseb biex meta noħorġu mit-tieġ, nitfgħu il-ħammiem hekk fl-arja. Ma bdejt insaqsi l-emmula u mid-derem xi tiġrija tal-ħammiem dakinhar u jisu hekk ħadd ma jrid jintriga. Nirranġalek jenta? Vera? Jien kollox nirranġak. Jekk tirranġali, vera champion tkun men, u ngħidlek il-verità, nżommuha bejnietna biex nħallu la sorpriża. Timmaġina wiċċa meta toħroġ bil-kisa kemm ħatajjat. Daqs kemm meta jifqilha l-alloġġ. Indubbhom. Iwa mhux qed nitolbok ġemel ta' ostrich. 400 ja ħasra. U mhux għax għandi dak it-tieġ. Ħansewwiġhom u jridu jħarbuhom. Isma' jekk isib imma jekk isib il-prezz ħalli fidi tintelefonata ħanollu għax daw tat-tieġ jifirħu jħallsu għalla ma sabux. Ejja, ċopin! We have a wedding!
Taf xi ġifieri hu? Dini, ħanixtri libsa, nixtri necklace, earrings. Ma tixxi xej? Handbag. Għax it-tiċ waħda mistieden. Waħdek. Waħdi. Xiex bla partner? Jew għandek xi oħra jaqgħu. Jien mizzewweġ lil-mulej, għax bħalissa jgħad sastitution. Sastitution xini? Sastitution, mela ma tifhem f'xejn. Naħseb inti njora. Fil-futbol jagħmlu sastitution. Joħroġ wieħed jidħol liħor anke fir-wrestling. Whoop, sastitution. 22. Mhux hekk qed ngħidlek x'affarijiet. U jien qed nagħmel hekk għal Bobby għax dak inħanaq u ħanżewweġlu jiena. Hemm tieċ hija tafta minnu t-tieċ. Niftakar kont nsemmilek dik in-nittiena li kont noħroġ magħha Marija tan-Najse. Għalhekk dan ix-xitament kollu, X'qed taħseb second hand jien? Itlaq lil barra issa titlaq. Dili li għeddajt nitlaq il-barra minn ġodari għax naqbad it-tipo tu Nikola jonħabbata ma' saqaf. U ma nidajx għax tal-kullar jifgħali ħanajdek. Titlaq il-barra Isma, inta dekaw. Għammun ma lajka. Hey, go. Isma, ħamiq mbagħad ġibt 4 mill-belt. Tajja. Kemm se ħadilhom? Għamel inti men il-flus mux kollox fil-ħajja. Inta rajt jew? All right, left. Reġet tifatni l-barra men. Imma inti ma tistax taqpa sejrek, ta' tidra tifqilha. Jew hekk. Jew nintafa gejn. Gejn. Nsib ġufni hobbi. Imma dak jasra, dak titwieledek. Titħoss ġibda l-irġiel. Forsi għalek ma nistax nsaddat ma marax, forsi jilek u ma nafxu. Sa ma nafx ngħidlek, rasa ngħidlek. Ma nafx. Ma nafx. Bosni. Bosni. Għax hemm bos. Għatlek Bosni Pini. Pini jgħod Bosni nifqalek snienek, hemm nieħ ragazzi. Pini, sorry, ħarġet li automatics, ma ħassejt xejn minn gejn. Ma jaħassejta. Din isma' mal-ħadejt! Għadha bħja maħġiċin. Jew organic! All right. Ejja, so x'għandix nagħmel. All right, sel fejdi! Lesta sel. Ejwa taħajja! Għada ħajja. Ħaġir fuq l-istatin. Aħjar naħseb. Għalali. Il-bas. Ara, ħarajdilkom għal-fejn ġibtkom għavellu. Għandi idea għal-biznis. Sejkom, boss. Għawżar ma' il-karozzi. Eżatt. Essa namlu motjien, ikolli bżon bumper ta' Porsche. Irabbat li l-kom, għadġibaw l-bumper. Ħallaw tal-ikel ġvieri mu flokik il-parts. Eżatt. Emma dawk bil-flus, jiena ridhom b'xejn. Ara jekk inġibhom xejn meta nbieħhom, kemm naqlek tal-flus. 100%. Mhux hekk? Ma dan min ħajaqla lek il-bumper u jġibulek minn rajħ. U mux minn rajħet jgħidlek. Minn warajħ ħanaqlaw l-bumper. Ejja. Naqlaw, hija faslilaw! Faslilaw! Fasli! Ejja, għaxu ħadd! Ejja, ejja! Ejja! Oh, hey! Kutta nizzel, hey! Nizzel! Il-Madunna di għada ħajja kemm għandha lives.
ċelluk jew lemin? Left xelluk, lemin right. Xrajt, me? Ma rajt xejji, jammurru li mux penitenzu mux naħikulli. Hello, Elej! Ġanna. Warrajt jew? Jew left, mux jinkon. Saħna namlu għaw? Mux jinkon. Għax tilef iċ-ċambetta tal-karozza u għet jibki għax ma stax jidħol fija. Ma daqsek, għafa għadotki. Għafa għadotki. Morejno. Ejja, ġerabel. Ara, bekin għala. Maħna ħa. Dak kollox. Taf xin il-problema xla tlifni jew sar u għenna ċavetta da ma tistax konta kif għan istart juwa. Mux kam taqbak naqal fuse box minn hemm taħt tirranġa. Sera qasna fejn għarġu r-ranġali la ħelġeja. Ħalli fiki. Absalaw! Suqbini! ċawalikom għax maċli. Grazie, Xej, tara dak. Sabiħ tal-polizija, soddisfazzjon bledem kienet jibki, nieħ u ferraħnieħ, vera? Għalla. Dik iċ-ċavetta, inti? Cosa tijaj? Dik kienet daw? Ejja, dal-garozza tijak. Ejja, spiegħana għal-assa. Ta' meni dik iċ-ċavetta. Ejja, għattaj taħra ta' għal-assa. Tlaqna. Ġietni l-ura l-vuċi fl-axħar, Deo, grazzjas. Ejja, fejn għedha l-arus? Waslet. Tajja. Għada, x'dal-għajja kollu. Dajja, fu li għedin fi knisja, unnek naqsa rispet, mandu. Daw ta' t-tieċ fall. Naħseb xie teċ ħamallu ġeju, da t-tizbitu l-għajja kollu. Le, t-tizbit mill-funeral ġej, fader. Tal-funeral. Nxmittu. Ejja, miski. X'kien għamilt il-funeral? Dik il-problema. Fl-istess ħin, fader. Fl-istess ħin ta' t-tieċ. Ejja. U issa sena, u issa. Kif ħazol? Fader, tidajx. Kif ma nidajx? Jien ħan id-dajdat, għaw ta' funerali, għaw ta' xaffaritu, ma tgħid l-għandu funeral. Tinkwetawx, għanna problema zaħra, minna da bil-booking. Għak mux problema tijak, jessara jien ħan iż-żewweċ il-lum ta' Jien ukoll issa għandi funerali, ieħor karozza waħda għandi. Il-ħamim, għal-min huma? Issa ti għajdi kif ħajirna xilna solvu. Kif ħansolvu għaffini di? Fil-kas, juhu 2 tal-funerali u 2 tal-tieċ. Xinu? X'ħamim? Tin kollax, fader, ħallu fejdi. Tħu paċenzja, ħankelmek naqra sibi, jismanaw. Donald Tuxek, Iva, ħansolvu kollox, Donald, ta' Mela, id l-ġurji nittifel tal-allugġar tafu? Ija, ħabib ta' Marija tijaj. Ġallu xaħġa. Le, sissa. Imma kif tafu eżatt inti? Ġdak darba kelli arloċ, l-fiera kienet tmur l-ura. Tajtulu insomma ranġaħu li għad raġelli u dak ideħ magic. Silvanija tijak ta' raġelli hu kem jaf jissetja. Xie trid tejbija di? Ħan tfaħelek ċara kem nistax minħabba l-fader ma tkunx tista' ċertu affarijiet. Mhux vera fader. Julian lil-Marija tijak jissetjala il-minutieri. Fimni. Giddibet, di kif tafhom daw l-affarijiet? Ma nistax ngħidlek għax jiena marbut bis-sigriet. Imma temminnix. Kieku minnek mux tiċċak jaftejt l-għadek fil-ħin qabel il-senjorsi, femta l-għadek fil-ħin. Kollox fuq dik. Xad ħajpatti għabli kraħdi. Mu, nistaw namlu l-funeral ta' Jien ħanabbi. Isma, u jekk jemmex istraġi, għandekom meċin fuq kollox tajjeb. Solvejnija! Xabit! Ma tidajx, fader! Jien ma nidajx. Ejja, solvejnija. Dasek, kissa nistaw namlu il-funeral. Għanna problema zaħira. Oħra. Il-ħamim ħarbu fil-knisja. U santa sal-ħamim u kol. Ejja, nabdu. Enough. Baby.